Tell me what does it look like in heaven? Is it peaceful? Is it free? L-erba' wara nofsinhar fil-Knisja ta' San Ġiljan ingħatat l-aħħar tislima lil Ismael Grima, iż-żagħżugħ ta' 21 sena li tilef ħajtu traġikament f'inċident ta' traffiku f'Ħalluqa kmieni s-Sibt filgħodu. Iż-żagħżugħ li miegħu kellu tfajla ta' 17-il sena tilef il-kontroll tal-vettura li kienet isuq, ħabat maċint u spiċċa ġo għalqa. F'post fuq Facebook fil-jum tal-funeral Ommu Mary b'ritratt ta' bina m'għannaq magħha kitbet inħobbok għal dejjem bla tmiem. Għaċ-ċelebrazzjoni tal-ħajja attendew 20 ta' żgħażagħ li l-kol fakru l-memorji sbieħ li kellhom ma' Ismael. Waqt l-omelija l-Patri Dominikan Michael Camilleri kellu kliem pożittiv fuq iż-żagħżugħ u qal li fil-waqt li għal Ismael intemm il-kapitlu tal-ħajja fuq din id-dinja, issa huwa beda kapitlu ieħor fid-dinja eterna. Ismael issa il-kapitlu tal-ħajja tiegħu fuq l-art jispiċċa. Jieqaf. Missa nfetaħ kapitlu ġdid. Kapitlu li ma jagħlaq qatt fil-ħajja ta' dejjem. Ejjew nemmnu li Ġesu huwa ħaj u li Ismael m'għannaq ma' Ġesu. Ismael imbikma li tilfet lil bina ħabta u sabta kienet imdawra b'familta u l-erba' u l-oħra nisa Ruth, Christine, Tanja u Bernice. L-imħabba li bosta kellhom għaż-żagħżugħ kienet ukoll evidenti fil-baħar ta' fjuri li tpoġġew madwar it-tebut. Il-Knisja kienet mimlija saru ħomma fejn fuq barra wkoll kien miżgħud bin-nies. Fit-tmiem il-funeral it-tebut b'Ismael intlaqab ċabċib kbir u bil-kanzunetta marbuta mat-tim favorit tiegħu tal-Liverpool. Intant fuq is-Santa tal-Mewt spikkat ukoll poeżija f'forma ta' messaġġ minn Ismael innifsu. Fit-talb tagħkom ftakru fija jien iż-żil għażiż tagħkom li għalkemm se nkun fis-sema ser nibqa' dejjem magħkom. Inħobbkom għal dejjem.